Għal sena oħra tirritorna festa ċitru fil-ġonna tal-Palazz ta' Sant'Anton fejn familji, anzjani u turisti ser ikunu jistgħu jgawdu minn ċitru frisku bnin kif ukoll minn mużika varjata, avvenimenti li ser isir nhar il-Ħadd 12 ta' Jannar. Dettalji brabta ma' din l-edizzjoni ta' festa ċitru ħarġu waqt attività ta' tuħ ta' lumi u l-arenġ minn diversi tfal fejn kien hemm preżenti wkoll il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono. Il-President ta' Malta spjegat li l-edizzjoni ta' din is-sena ta' festa ċitru ser tkun aktar varjata mis-soltu. Il-President Mirjam Spiteri de Bono komplet state li f'din l-edizzjoni ser ikun hemm divertiment, għana u ikel tradizzjonali kif ukoll prodotti artiġjanali. Barra minn hekk f'din l-edizzjoni ta' festa ċitru ser ikun hemm ukoll preżenti numru ta' kantanti fosthom Fabrizio Faniello, Glenn Vella u gruppi tal-għana akkumpanjati minn Joe Michael Hayden. Il-qofol tal-attivitajiet ser ikunu fil-bitħa tal-Palazz ta' San Anton li s-soltu ma tkunx miftuħa għal pubbliku. L-attività ser tibda mid-9 ta' filgħodu sa tard wara nofsinhar u dħul kollu ser imur brisq il-Malta Community Chest Fund.